F'pajjiżna l-każi ta' frodi online qed jiżdiedu. Kellima l-korp li tkellmu ma' News spjegaw li fis-sena l-ammont ta' flus li jiġu frodati n-nies f'Malta Għawdex qiegħed ilaħħaq l-ammonti ta' bejn il-15 miljun euro u l-20 miljun euro fis-sena, ammonti allarmanti il qed jitqiesu bħala l fuq mill-medja Ewropea. Dawn l-ammonti huma biss f'dawk illi għandhom x'jaqsmu ħames tipi ta' frodi, ċoe dawk illi jinkludu investimenti fil-cryptocurrency, frodi meqjusa bħala romantiċi, scams permezz ta' SMS u anke telefonati kif ukoll business email compromise li huma emails mibgħuta lil kumpanniji bil-għan li jifrodawhom eluf ta' euro. Sa Settembru ta' din is-sena kien hemm mal-45 każ li involvu dawn it-tip ta' emails fejn b'kollox ġew frodati l-ammont komplessiv ta' 4 miljun euro. Miljun euro aktar mis-60 każ irrapportat matul l-2024. Dawk marbuta mal-hekk imsejjaħ romance fraud ikunu kriminali li japprofittaw minn mument ta' djufija u mill-emozzjoni tal-vittmi tagħhom. Fil-maġġor parti tal-każi dan il-frodi jibda minn fuq il-medja soċjali fejn tintuża l-emozzjoni tal-imħabba biex il-vittmi jibatu flushom ħafna drabi ġidhom kollu għaliex ikun minn għalihom li qed jibatuh lill-imħabba ta' ħajjithom. Sa Settembru kien hawn 15 il-każ irrapportat f'pajjiżna bis-somma komplessiva misruqa tkun ta' 350,000 euro. F'ħafna mill-każi dawn ma jkunux irrapportati għal daqstant huwa ta' importanza kbira li persuna ma tiddejjaqx tirrapporta tali każi kemm minħabba l-fatt li l-kriminali rid jinqabad u anke biex jiġu evitati każi futuri. Brabta ma' dan it-tip ta' frodi fl-aħħar xhur qed jiġi nnotati li qed jintrabtu wkoll investimenti fażulli fil-cryptocurrency. Sa Settembru ta' din is-sena ġew irrapportati 180 każ bis-somma frodata tlaħħaq l-10 miljun euro. Matul l-2023 kien hemm 320 każ irrapportat u s-sena ta' wara 270 każ bis-somma komplessiva tkun ta' 19 miljun euro f'sentejn. Dan ifisser li għalkemm il-każi huma inqas l-ammonti frodati qed jiżdiedu. Hekk ukoll f'dawk li jsejħu bank scams kemm permezz ta' SMS kif ukoll b'telefonata fejn fuq 300 każ ġew frodati aktar minn miljun euro. Għalkemm dan mhux qiegħed iseħħ Malta biss iżda madwar l-Ewropa kollha huwa imperattiv li persuna tkun attenta x'tafas online kif ukoll lil min tkun qiegħda tkellem. Aktar minn hekk importanti illi qatt ma tagħti dettalji tal-kont bankarju tiegħek online.